F'nofs il-lejl tintlab il-logħba bejn l-Italja u l-Ingilterra u kif mistenni huma bosta l-Malti li se jsegwu din il-logħba b'interess. Iżda fejn? Mela, il-lejla nsegwija ġewwa Big Screen. Le mhux id-dar barra nsegwija l-logħba. Barra ġewwa Big Screen. Tat-Taljani żgur fil-kwit ta' dari, u mbagħad naraw wara. Imma meta jilagħbu t-Taljani żgur id-dar, u mbagħad naraw. Imma l-oħrajn nieħu pjaċir immur narhom x'imkien mal-ħbieb jew mal-familja jew hekk. Grupp D huwa wieħed diffiċli anke minħabba li fil-grupp hemm l-Urugwaj. Iżda l-Maltin min jaħsbu li se jirbaħ? Naħseb bħala tim l-Ingliżi daqsxejn iktar kompluti mit-Taljani, speċjalment since għandhom il-Montolivo imweġġa. Hija Taljani, anke jitilfu Taljani. Ma għala ġelek li forsi ħajbu Taljani. Il-lob tagħhom u l-lob tagħhom tekniku u jafu jqasmu, jafu jiftemu bejn bniedem u ieħor. Allora l-plejers jisom amalgamati ma' xulxin. Oħrajn ibassru li minn din il-logħba kulħadd jista' jieħu xi ħaġa. Jiena naħseb li drojjeġ u għax qed narhom kemm it-Taljan u kemm l-Ingliżi ma naħsebx li ħajmorru tajjeb dis-sena. Naħseb li draw ħajġu, naħseb. Għax it-tnejn għandhom teams tajbin imma m'għandhomx l-aħjar forma. Dawn iż-żewġ timijiet diġà lagħbu kontra xulxin diversi drabi. Staqsejna lil dawk li tqajna magħhom jekk għandhom xi tifkiriet. Iva, kien hemm sente ilu meta skurja Pirlo bil-kukjajja. Imbagħad kien hemm fin-90 ta' third u fourth place l-Rebħu Taljani u l-qualifiers tan-98. Xejn b'xejn jew wieħed ġew. Nifhem, jiena il insegwi World Cup minn 1982. Ġifieri mat-Taljani li niftakar meta kienu ġewwa telepost fil-1990. Kienu rebħu Taljani 3-1. Però għat-Taljani dakinhar kienet deżappuntanti għax kienu home u ma ħadux it-tazzuma.